Natikom il-lejla tajba. Dan huwa Francesco Piottart li iselmilkom lilkom kollha li qegħdin issegwuna minn djarkom u jilqakom għal din ix-xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella, il-Belt Victoria Għawdex. Illum, il-ġimgħa 22 ta' Mejju 2026 huwa jum speċjali, jum għażiż għall-Knisja f'Għawdex. Dan għaliex minn hawn ftit tal-ħin ieħor ser tibda il-quddiesa solenni illi fiha l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma sejjer jordna bħala saċerdoti lil żewġ djakni, żewġ żgħażagħ mill-Knisja f'Għawdex. Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fl-istess Belt Victoria u Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Girgor il-Kbir f'Takerċem. Wara 8 snin ta' formazzjoni fis-Seminarju tal-Qalb ta' Ġesu li jinsab ukoll hawnhekk fir-Rabat ta' Għawdex, dawn iż-żgħażagħ issa jinsabu lesti sabiex jagħtu liva definittiva tagħhom lil Mulej, illi sejħilhom biex ikunu imxierka fil-ministeru tiegħu bħala r-raj il-kbir tal-merħla li hija l-Knisja. Iż-żewġ djakni il-bieraħ kienu preżenti għal velja illi saret b'talba l-ordinandi fil-ground tas-Seminarju Minuri ta' Għawdex, velja li il-mezzi soċjali ta' djoċesi tagħna xandru wkoll b'mod dirett. Din il-velja saret b'talb kemm għalihom u kemm għal żewġ seminaristi akkoliti illi fit-19 ta' Ġunju li ġej se jiġu ordnati djakni. Dawn huma Anthony Joe Borch mill-parroċċa tax-Xara u Fabio Cini mill-parroċċa taż-Żebbuġ. Il-Knisja Katedrali tinsab mħejjija bl-isbaħ libsa sabiex tkun tassew rifless tal-ferħ tal-poplu ta' Alla għal dawn iż-żewġ saċerdoti ġodda illi il-Knisja sejra ikollha minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Huwa dejjem mument u okkażjoni ta' ferħ kbir għal poplu ta' Alla, għall-insara illi ikollna saċerdoti illi jaqdu lil ġema. Jaqduha f'dak illi Alla jixtieq qasmilha, jiġifieri il-grazzi tiegħu. Is-saċerdot huwa msejjaħ biex ikun Ministru tal-Mulej u Ministru tal-Knisja. L-istess ġesti, l-istess riti li se naraw il-lejla qudiemna f'din il-liturġija tas-sew sabiħa jirriflettu il-Ministeru illi l-Knisja sejra tani bih lil dawn iż-żewġ għaddejja tal-Mulej. Bil-mod il-mod, il-Knisja Katedrali qiegħda timtela bil-familjari ta' dawn iż-żewġ żgħażagħ, il-ġenituri tagħhom, ħuthom, raba oħra, kif ukoll id-diversi membri tal-parroċċi rispettivi tagħhom. Samuel mill-parroċċa ta' San George, waħda miż-żewġ parroċċi illi għandna fil-Belt Victoria, din tal-katedral li ninsabu fih u propju il-parroċċa l-oħra ta' San George, u Marlon mill-parroċċa ta' Kerċem. Però wieħed ma jridx jinsa wkoll li matul dawn is-snin li għaddew dawn iż-żewġ żgħażagħ idew pastoralment il-diversi komunitajiet oħra bħala parti mill-formazzjoni tagħhom lejn is-saċerdozju. U għalhekk tista' tifhem illi l-lejla ħafna huma dawk illi jinsabu hawn sabiex jifirħu magħhom hekk kif se jitqiegħdu fuq rashom l-idejn l-ewwel tal-Isqof u mbagħad tas-saċerdoti l-oħra preżenti u jiġu midluka biż-żejt tal-griżma li huwa ż-żejt li ġie konsagrat nhar ħamis ix-xirka filgħodu f'dan l-istess maqdes ewlieni tal-Gżira u li tqassam fid-diversi parroċċi fejn bħalissa qed issir il-griżma tal-Isqof il-diversi adolescenti. Tqassam fil-parroċċi wkoll sabiex
ikun wieħed miż-żewġ tiżjud li jintużaw fil-magħmudija mqazza. Imma fuq kollox huwa dan iż-żejt illi l-isqof bih jidlek l-idejn tas-saċerdoti l-ġodda. Fl-isfond qegħdin tisimgħu il-vuċijiet tal-kor djoċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli illi sejjer ikun qiegħed janima l-liturġija tal-lejla bil-kant. Il-qudiesa illi sejra titkanta, ġifieri il-mulej ħnina, il-glorja l-Alla, il-qaddis u l-ħaruf tal-Alla hija il-Missa de Angelis. Imbagħad diversi nijiet sbieħ b'tema anki biblika u marbuta mal-ordinazzjoni sagra illi sejrin jitkantaw f'momenti differenti ta' din l-ordinazzjoni tal-lejla. Ordinazzjoni illi il-kandidati għal presbiterat għażlu illi bħala tema għalija jisiltu vers mill-Vanġelu skont San Ġwan, kapitlu 15, vers 13. Propju il-ġest tal-mulej Ġesu fl-aħħar ikla fejn jiġbor madwaru lill-apostli biex jagħtihom il-mandat tal-ikbar imħabba u jgħidilhom ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. U dawn iż-żewġ żgħażagħ illejla se jtennu l-iva tagħhom, iva illi ilhom il-isnu għal dawn l-aħħar snin, imma l-lejla b'aktar qawwa iva lil mulej Ġesu sabiex huma wkoll jipparteċipaw f'din l-imħabba bla tarf tiegħu għal poplu li għalih ta' ħajtu. Huma wkoll bħal Ġesu illum jindenjaw il-isnu illi ħadd m'għandu mħabba akbar minn din illi wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. L-ordinazzjoni għandha mumenti qawwija ħafna illi aħna sejrin ninsegwu bħala parti minn din il-qudiesa. Wara l-liturġija tal-kelma u dritt qabel l-omelija, issir l-għażla tal-kandidati fejn issir is-sejħa b'isimhom illi għalija huma jwieġbu hawn jien. U mbagħad insegwu dialogu ċkejken bejn l-isqof u r-rettur illi jagħti xhieda tal-preparazzjoni tagħhom sabiex jistgħu jirċievu llum l-ordinazzjoni presbiterali. Wara l-omelija tal-isqof insegwu mill-ewwel il-weda tal-Magħżulejn li fost l-oħrajn iwedu ubbidjenza u fedeltà lejn il-Knisja u lejn ir-raj spiritwali tagħha f'Għawdex li huwa l-isqof Anton Tewma illi fit-tradizzjoni twila tal-Knisja Mqazza huwa suċċessur tal-Apostli. Ikollna mbagħad il-litanija tal-qaddisin li fiha iż-żewġ kandidati għall ordni sagri jimteddu għal tulhom fl-art waqt li l-Knisja kollha titlob lill-Knisja tas-sema l-qaddisin għal dawn ħutna. U mbagħad jiġu ż-żewġ mumenti l-aktar importanti. It-tqejjid tal-idejn fiskiet mill-isqof u warajh mill-presbiteri kollha preżenti. Segwit mit-talba sabiħa tal-ordinazzjoni illi fija hemm tifsira ċara wkoll mhux biss tal-istorja teoloġika u biblika imma wkoll tas-sinifikat qawwi ta' dan is-sagrament. Din tiġi segwita mill-tlibbis tal-ilbies presbiterali, id-dilka tal-idejn, loti tal-ħobs u l-inbit u finalment loti tal-paċi. Dawn jissejħu il-ġesti jew riti esplikattivi. Wara dan, il-qudiesa tkompli b'mod normali bil-liturġija tal-Ewkaristija u tkun l-ewwel qudiesa li fiha dawn iż-żgħażagħ jikkonċelebraw bħala presbiteri ġodda madwar l-altar flimkien mal-isqof. Hija liturġija tas-sew sabiħa li eżies telespettaturi u semmija li qegħdin issegwuna il-lejla għal din ix-xandira diretta, nistednukom biex verament tħossukom parti minnha, jekk mhux fiżikament għax ma tistgħux tkunu preżenti hawnhekk, imma spiritwalment. Huwa mument qaddis
imma wkoll mument għażiż ħafna. Nieħu l-okkażjoni biex insellem il-daw kollha li jinsabu maqudin magħna il-lejla, partikolarment il-telespettaturi tal-UTV u tax-Shake Television, kif ukoll dawk li qed isegwuna permezz ta' diversi radijiet komunitarji, imma wkoll permezz ta' Radju Marija, kif ukoll fuq il-medja soċjali. Aħna knisja waħda maquda flimkien f'dan il-mument sabiex nitolbu għal dawn iż-żewġ ħotna. Magħżula minn fost il-poplu tagħna huma mamdin bħalna. Il-Papa Franġisku fl-ispirtu tal-Konċilju Vatikan it-Tieni kien iħobb itenni kemm il-darba illi is-saċerdot qabel ma huwa ministru ordinat huwa imammet bħal kull wieħed u waħda minna. Dik liva illi għal dawn iż-żewġ żgħażagħ fil-mamudija tagħhom qalu għalihom il-ġenituri, dik liva li huma tennew biktar konvinzjoni fil-griżma tal-isqof meta Alla konferma l-imħabba tiegħu lejhom u dilikom bl-Ispirtu s-Santu, dik liva issa huma qegħdin itennuha b'aktar qawwa sabiex l-mulej jgħidulu issa l-ħajja kollha tagħna irridu nagħtuha lilek. Nixtiequ li dan il-mument tal-ordinazzjoni llejla ma jkunx biss mument sabiħ li aħna nsegwu b'ferħ u sodisfazzjon kif għandu jkun, imma jkun ukoll mument li iħeġġeġ lilna bħala Knisja sabiex aktar minn fostna iwieġbu iva għas-sejħa tal-mulej. Illum l-Knisja tifraħ għax il-mulej se jagħtiha żewġ presbiteri ġodda biex iqarbuha aktar lejh billi fismu ixandru l-kelma u jamministraw is-sagramenti mqazza. Waqt is-sagrifiċċju tal-quddiesa li se niċċelebraw illejla, Monsignor Afantan Tewma se jordna presbiteri li żewġ djakni tad-djoċesi tagħna. Samuel Akulina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria u Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sakkors u ta' San Grigor il-Kbir f'Takerċem. Sabiex inżommu ambjent ta' talpu ġabra, nistednukom titfu l-mobiles u ssegwu ċ-ċelebrazzjoni minn fuq l-iktejjeb u l-fuljetti li tqasmulkom. Inqumu bil-wieqfa. Bħala kant tal-bidu se nisimgħu l-innu tal-introjtu l-Ispirtu tal-mulej ninsabu biss jumejn il-bogħod mis-solennità ta' Pentekoste.
excelsi nell'Ilia. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U tieżis nistgħu ngħidu li f'din il-ġimgħa f'dawn id-9 ijiem ta' tħejjija għal Pentekoste għal Samuel u Marlon illum hija Pentekoste. Għal Knisja u Ċija llum hija Pentekoste. Għax l-Ispiritu Santu se jinżel fil-forma tiegħu saċerdotali fil-persuna ta' Samuel u fil-persuna ta' Marlon. Ejjew nroddu ħajr lill-Alla għad-doni tiegħu. Hija l-ħidma ta' ħafna, imma mhu l-mertu ta' ħadd kif jgħidilna San Pawl ħlief tal-Ispirtu qaddis ta' Alla. U allura r-rat ta' ħajr tagħna lejh irid imur f'dejn l-Ewkaristija illi fija l-mulej se jikkonsagrawhom bħala ministri tiegħu biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq dawn id-doni li l-Ispirtu ser jagħtina ejjew narfu li aħna ma jistħoqilniex u nitolbuh maħfra fis-skiet ta' qalbna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marja dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Glorifica
Mulej Alla tagħna, inti nqeda bil-Ministeru tas-Saċerdoti biex tmexxi l-poplu tiegħek. Għati lil dawn id-djakni tal-Knisja tiegħek li llum oġbok tażilhom għall-uffiċċju tal-Presbiterat li jaqduk sal-aħħar skont ir-rieda mqazza tiegħek biex bil-Ministeru u l-ħajja tagħhom iseħħilhom iħabirku għall-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-liturġija tal-kelma sejra tixxandar minn żewġ letturi u akkoliti ta' djoċesi illi minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra se jiġu ordnati djakni Anthony Joe Borg u Fabio Cini. Qari mill-ktieb ta' Ġeremija. Il-mulej kellimni u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf, araftek. Qabel ma ħriġtek minn ħdan ommok, ikkonsagrajtek. Jiena għedtek profeta fuq il-ġnus. Jien weġibt: Sidi mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-mulej weġibni: tgħidx għadni żgħir. Inti tmur kull fejn nibatek u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jiena miegħek biex neħilsek, oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u mess li fommi u qalli l-mulej: ara, għedlek klimi fuq fommok. Il-kelma tal-mulej. Diana Zammit li hija wkoll kuġina ta' wieħed mill-ordinandi ta' Djaknu Marlon kantat is-Salm 96. Issa nisimgħu mit-tieni Ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, bija nnifsi ma niftaħarx ħlif b'dak li hu dajjef fija. Għax kieku rrid niftaħar ma nkunx qed nitbellaħ għax inkun qed ngħid is-sewwa. Imma nżomm ruħi lura
biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija jew minn dak li jismani ngħid. U li ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor ta' rivelazzjonijiet, tqedit li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk, 3 darbiet tlabt il-mulej biex hi titbiet minni. Iżda hu weġibni, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debolizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmmar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debolizzi tiegħi, bit-tgħajjir, bl-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dgħajjef, inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jgħid, sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Kemm il-profeta Ġeremija fl-ewwel qari u kemm San Pawl fit-tieni jitkellmu dwar l-inadegwatezza tagħhom ħdejn is-sejħa għolja li jagħmel il-mulej. Però Ġesu fil-Vanġelu li se nisimgħu minn San Ġwan jaċċerta lid-dixxiepli tiegħu li l-imħabba tiegħu hija biżżejjed. L-Evanġelu se jixxandar minn Dun Matthew Borch li ġie ordnat saċerdot bħal da żmien sena propju bħal għada sena. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu, kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jiena. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma sejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għax kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil Min jaf kemm drabi Marlon u Samuel matul din is-sena tagħhom ta' djakonat xandru il-Vanġelu minn fuq l-amboni kif hija l-missjoni partikolari ta' kull djaknu. Din hija l-kelma illi issaltan mhux biss fil-liturġija imma fil-ħajja kollha tal-Knisja. Hija l-kelma li bija bħalissa l-isqof qiegħed ibirek lill-miġema u wara dan il-ġest tant sinifikanti se nsegwu is-sejħa li ħassir tal-kandidati illi issegwi dialogu bejn ir-rettur Dun Joseph Bajada, rettur tas-seminarju u l-isqof. Jersqu dawk li se jkunu ordinati presbiteri. Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria. Ġenerali Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria. Ġenerali Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria.
Marlon Viktor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Gergori l-Kbir f'ta' Kerċe. Missier, omna l-Knisja mqazza titlob li jint tordna lil dawn ħutna għal Ministeru tal-Presbiterat. Taf jekk jistoqilhomx Jien nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti il-parir tiegħu fuqhom. U min dan kollu nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tal-Presbiterat. Inroddu ħajr lil Alla. Dik it-tweġiba tal-poplu ta' Alla tagħlaq din l-ewwel parti partikolari tal-ordinazzjoni presbiterali, appuntu l-għażla tal-kandidati. Issa ejjew insegwu b'attenzjoni ir-riflessjoni li se jagħmel l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-omelija tiegħu. Eżis Samuel u Marlon, eżis ħuti saċerdoti, eżis intom il-koll insara li nġbarna fl-imkien dal-għodu l-lejla biex namlu din iċ-ċelebrazzjoni hekk importanti tal-ordinazzjoni saċerdotali. Il-kelma talla tiggwidana u tiggwidana tajjeb. Jekk aħna smajna tajjeb il-Vanġelu, insibu 4 kelmiet illi rrepetew ruħhom iktar minn darba. Għandna l-kelma mħabba fil-Vanġelu fil-ftit versi li smajna tirrepeti ruħha għal 9 darbiet il-kelma mħabba. Il-kelma tibqa' tirrepeti ruħha għal 5 darbiet. Il-kelma kmandamenti għal 5 darbiet. U magħhom hemm marbuta il-kelma ferħ. Imma kif jintrabtu fl-imkien. U xejdulna illum lilna f'din l-okkażjoni. Din l-okkażjoni li fiha l-Ispirtu talla se jagħtina dawn id-doni kbar. L-ewwel qabel kollox tajjeb li narfu illi Ġesu iħoss illi r-rabta illi hemm bejnu bejn il-missier, l-imħabba li hemm bejnu bejn il-missier hija l-istess imħabba illi hemm bejnu u d-dixxipli tiegħu. Tant li jgħid kif il-missier ħab lili, hekk ħabbejtkom jien. Irriflettu ftit fuq għadejn, naraw kemm qawwija. Kif il-missier ħab lili, hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu, il-kelma tibqa' ibqgħu fl-imħabba tiegħi. X'qiegħed jifhem Ġesu meta qiegħed jgħid il-kelma imħabba? Il-kelma mħabba, il-kelma użata fil-Vanġelu, hi kelma partikolari, mhix l-imħabba kif nifhmu aħna. Il-Griegi għandhom diversi kelmiet biex jgħidu l-kelma mħabba, u l-kelma li juża l-Vanġelu hi kelma speċifika li turi mħabba totali, mħabba sħiħa. Hija l-kelma agapaw, agape, imħabba li tagħti ħajjita, li tagħti lilha nfisha. Imħabba li lesta li tbagħti għal persuna li tħobb. U allura meta Ġesu qiegħed jgħid kif il-missier ħab lili qiegħed jifhem dan. Il-missier hu moti kollu kemm hu għalija. U kif ħab lili hekk ukoll jien inħobb lilkom. Jien ukoll moti kollni kemm jien għalikom. Fi kliem ieħor Ġesu l-ewwel qabel kollox fil-Vanġelu tal-lum qiegħed jitkellem minn relazzjoni sħiħa, minn relazzjoni intima li hemm bejnu bejn il-missier u li għandu jkun hemm bejn il-bnedmin kollha iva u Alla, imma mod speċjali bejnna aħna lilna li huwa għażilna biex inkunu ħbieb tiegħu. U jkompli Ġesu
Jekk aħna qegħdin f'din ir-relazzjoni intima, jekk aħna nħossu din l-imħabba li għandu għalina, aħna nagħmlu bħalu. Noqogħdu attenti għal dak li jrid il-missier, għal kmandamenti tal-missier u nwettquhom. Kif għamelu? L-ikel tiegħi hu li nagħmel ir-rida ta' missieri. Hekk qal Ġesu fi kliem ieħor Ġesu qalilna jien ngħix mhux tant bl-ikel materjali dak ukoll, imma jien ngħix bl-ikel li huwa r-rida ta' missieri. Jien ngħix billi nkun attent għal dak li jixtieq il-missier minni. U jkompli Ġesu, jekk intom tħobbuni jew aħjar, jekk intom tindunaw li jien inħobbkom bimħabba kbira, jekk aħna nindunaw li Ġesu jħobbna bimħabba kbira, aħna nagħmlu bħalu. Aħna wkoll noqogħdu attenti biex nobdu il-kelma ta' Ġesu, biex nobdu il-kmandamenti ta' Ġesu. Għaliex? Għax inti jekk taf li persuna tħobbok, inti jekk inti miżżewweġ u taf li l-mara tiegħek tħobbok, taf li dak li qed tgħidlek li qed titolbok qed tgħidulek għal ġid tiegħek. Ir-raġel tiegħek dak li jitlob minn għandek qed jgħidulek għal ġid tiegħek. U allura int ma toqgħodx tirraġuna, ma toqgħodx tikkalkula, imma taqbad u tagħmlu għax konvinta minn dak li qiegħed jitolbok. Għaliex? Għax wara dak li jitolbok hemm ħafna mħabba. Din hi relazzjoni profonda u intima li minna jitkellem Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. U jgħidilna li dan ibiddel kollox. Dan jagħmel il-ħajja tagħna mimlija bil-ferħ. Aħna nkunu ferħanejn mhux kemm ikollna tietli. Aħna nkunu ferħanejn mhux kemm inkunu popolari. Aħna nkunu ferħanejn mhux kemm ikollna flus. Aħna nkunu ferħanejn mhux kemm l-oħrajn japprovawna jew jiddiżapprovawna. Aħna nkunu ferħanejn jekk ngħixu f'din iċ-ċirkolazzjoni tal-imħabba. Kemm qawwija din l-istedina li għamlilna Ġesu. Qawwija b'mod speċjali għalikom illum. Intom li qegħdin tistennew l-Ispirtu Qaddis ta' Alla jimliekom bid-doni tiegħu. Aħna dajfejn qudiem din is-sitwazzjoni, dajfejn. Ġesu jorbot il-ferħ, propju il-ferħ tagħna, il-milja tal-persuna umana tagħna, Ġesu jorbtu ma kemm aħna qegħdin f'din ir-relazzjoni. Ma kemm aħna nħossu din l-imħabba ta' Alla u ma kemm aħna nikkorrispondu għalija billi nħobbuh lura permezz tal-ubbidjenza tal-kelma tiegħu, tal-kmandamenti. Imbagħad din l-imħabba jgħidilna Ġesu timlina bil-ferħ u dan il-ferħ jibbuttana għall-oħrajn, lejn l-oħrajn. Tant illi aħna nħobbu lill-oħrajn bl-istess mod kif iħobb Ġesu. M'hemmx imħabba ikbar minn dejn li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Eżis. Għalkemm forsi fit-teorija dan kollu jidher loġiku, għalkemm fit-teorija forsi dan kollu jattirana jiġbidna u ngħidu iwa din il-verità hekk għandu jkun. Imma fir-realtà aħna niltaqgħu ma' ħafna ntoppi, aħna niltaqgħu ma' ħafna diffikultajiet. U l-ewwel u t-tieni qari, Ġeremija fl-ewwel qari u San Pawl fit-tieni qari, dak li hemm komuni bejniethom huwa il-konsapevolezza, l-awareness li huwa diffiċli għalihom, li hija diffikultà għalihom illi jimxu skont is-sejħa li qiegħed jagħmlilhom Alla. Ġeremija idur fuq Alla u jgħidu jien għadni żgħir, jien ma nafx nitkellem, jien m'iniex kapaċi. Din hija sensazzjoni li jkollu l-bniedem meta fil-verità jisma' is-sejħa li Alla jagħmillu. Din hija sensazzjoni l-iktar propja, l-iktar adattata li għandu jħoss il-bniedem quddiem sejħa kbira. Ekku jalla din is-sensazzjoni li qed tħossu llum u li issa minn hawn ftit ieħor sejrin tesprimu anke fis-simboliżmu tagħkom mimdudin mal-art. Aħna trapp, aħna maħniex kapaċi, aħna mal-art, rasna mal-art. Jalla din is-sensazzjoni tiġġedded fina l-koll, saċerdoti li ilna xi ftit ta' snejn
fil-ministeru u tiġġedded fina l-koll insar. Għaliex? Għax daqs kemm aħna nħossuna indenji, daqs kemm aħna nħossuna maħniex kapaċi, daqshekk ieħor inkunu qegħdin nagħmlu wisa fil-qalb tagħna biex tidħol il-grazzja t'Alla. Aktar ma jitwarrab il-jien li ngombru in-nefħa tal-jien, aktar tista' tidħol il-grazzja t'Alla. U dan jgħidu San Pawl fit-tieni qari. Fit-tieni qari ikompli San Pawl jgħid u biex ma nintefaħx bija nnifsi, biex inwarrab l-ego tiegħi li jien tiegħi tqedit li xewka f'ġismi li tfakkarni fil-limiti, fil-faqar, fid-djufija tiegħi. Kull wieħed u kull waħda minna għandu din ix-xewka f'ġismu li tfakru li fl-aħħar mill-aħħar aħna bil-ħila tagħna, bis-saħħa tagħna ma aħna kapaċi nagħmlu xejn. U aktar ma nkunu konsapevoli, aktar ma nkunu konxji mill-limitu tagħna, aktar ifisser li nkunu qegħdin nagħmlu wisa fil-persuna tagħna f'qalbna, f'moħħna, biex toqgħod, biex tibqa' il-verb tibqa' li sibnieh kemm il-darba fil-Vanġelu, 5 darbiet fil-Vanġelu tal-lum, biex tibqa' fil-qalb tagħna, fil-moħħ tagħna il-grazzja ta' Alla. Allura dan hu l-awgurju tiegħi llum biex fil-waqt li aħna l-kol kemm aħna fl-imkien magħkom inroddu ħajr lil Alla għal dan id-don kbir tal-imħabba, imħabba li tmur lilien mill-kapaċitajiet tagħna, imħabba li tmur lilien minn dak li aħna nistgħu nagħtu kemm lil Alla kif ukoll lil xulxejn lill-oħrajn. Ħaġa sabiħa li tisma' u li tgħid m'hemmx imħabbi kbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu, imma jien nistaqsi lil nnifsi kemm jien kapaċi nagħti ħajti għalikom, kemm jien kapaċi nagħti ħajti għal ħbibi, jaħseb wara l-edewwa tiegħi, kemm jien kapaċi nagħti ħajti quddiem dawn l-istedniet qawwijin tal-Ispirtu Santu illi fl-istess ħin huma doni u ma sejħat li jkabru li jwessew il-qalb tagħna, jagħmlu iktar umana u iktar tixbaħ lil ta' Ġesu. Quddiem dawn is-sejħat aħna nħossuna xejn bħal Ġeremja u bħal Pawlu. Imma ejjew nisimgħu bħala konklużjoni ta' din ir-riflessjoni dak li Alla jgħid lil Pawlu. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. U minkejja l-indenjità tagħna, minkejja l-faqar tagħna, jekk aħna nkunu konxji mill-limiti tagħna, induru lejn Alla u nkunu konxji mill-gratuità tal-imħabba tiegħu, mill-imħabba b'xejn li jagħti lili kontinwament li ma jistħoqlix, allura bil-qawwa ta' Alla, bil-qawwa tal-grazzja ta' Alla, aħna nkunu nistgħu nwettqu is-sejħat li huwa jagħmlilna. L-omelija ta' l-isqof ta' Għawdi Xanton Tewma il-lejla f'din l-okkażjoni sabiħa tal-ordinazzjoni presbiterali, kliem ta' kuraġġ, ta' sosten anki fil-mixja tagħhom lil dawn iż-żewġ ordinandi. Imbagħad, wara li nitolbu lil Alla għalihom bl-interċessjoni tal-qaddisin, Monsignors of Yorktown Presbytery billi qiegħed idejh fuqhom u jitlob it-talba tal-ordinazzjoni. Nibqgħu bil-qiegħda. Ekku smajna l-annematur jintroduċi l-ewwel parti illi issa jmiss wara l-omelija li hija l-wehda tal-Mażulin, wehda li huma jagħmlu fid-dawl tal-Ministeru li issa idaħħalhom propju sabiex ikunu jistgħu jiċċelebraw mhux biss il-kelma imma wkoll l-Ewkaristija, is-sagrament ta' rikonċiljazzjoni u l-obbedjenza sieħa tagħhom. Qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li titħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla edha l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tiraw il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isfijiet. Tridu intom taqdu bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Vanġelu u fit-tifsir tal-Fidi Kattolika. Tridu intom tiċċelebraw bit-tieba u l-fedeltà
il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija, is-sagrament ta' rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u t-qaddejs tal-poplu Nisrani. Tridu intom flimkien miegħi titolbu l-ħnina ta' Alla għal poplu fdat fidejkom, intom u tħarsu bla eda il-kmandament li titolbu dejjem. Tridu intom tinaqdu dejjem aktar ma' Kristu, il-qassejs il-kbejr li tali l-nifsu lill-missier bħala vittma bla teba għalina u li flimkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. U issa wara dawk it-tweġibiet iva rrid li huma għamlu flimkien jersqu wieħed wieħed u jpoġġu jdejhom f'dawk tal-isqof biex iwedu ubbidjenza leh. Samuel, twiet rispett u ubbidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fejk iwassala għat-tmiem. Marlon, twiet rispett u ubbidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fejk iwassala għat-tmiem. Is-saċerdot huwa marbut mal-isqof fl-ubbidjenza u fil-kooperazzjoni sħiħa fil-ministeru f'dat lilu biex imexxi lill-Knisja. Għalhekk is-saċerdoti huma wkoll rajja flimkien mal-isqof tal-merħla fil-Knisja lokali. Waqt li titqiegħed fin-nofs is-setja jew fal-distorju li fuqu ipoġġi issa l-isqof għal mument li ġej il-poplu kollu ta' Alla jqum bil-wieqfa. Waqt li minn hawn ftit tal-mumenti oħra, iż-żewġ ordinandi sejrin jimteddu għal tulhom fl-art għall-litanija tal-qaddisin. Nitolbu UTSS lill-Alla l-missier li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddejja tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Nibqgħu bil-wieqfa. Addisa Marijom Alla San Mikil Anġli Addisa ta' Alla San Juan Battista San Giuseppe Intom il-patriarki u il-profeti San Pietru, San Paolo Sant'Andrea San Juan Intom l-apostli u l-evangelisti Santa Maria Maddalena Intom id-disċipli tal-Mulej San Stefnu
Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurenz, San George, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Lucia, Santa Margherita, Sant'Ursula, Martria di Santa Cristu, San Girgor, Sant'Uisti, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Giovanni Paoluttini, San Benedetto, San Francisco, San Domingo, San Tomas d'Aquino, Sant'Ignazio da Loyola, San Francisco Saverio, San Filippo Neri, San Giovanni Maria Vianney, San John Henry Newman, San George Brega, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Santa Teresa da Calcutta, San Carlo Acutis, Santa Rita, Beato Pio Disa, Beato Nazio Falzon, Beata Maria Deodata Pisani, Intom addis incollata alla. Urini namana, min kulideni, min kuldnu, mil meutadeie, Incarnazioni tiec, bil meut vil aumin tiec, bil migiata l'Spiritus Santo, lil namidim Meshi l-Knisja tiegħek u ħarisa. Żomm il-Papa u l-ornijiet kollha tal-Knisja fir-rabta maqazza tiegħek. Birek dawn il-mażulin tiegħek.
Birek u għaddes dawn il-mażulin tiegħek. Birek għaddes bi konsagra dawn il-mażulin tiegħek. Jibat ħaddiema ġodda l-ħsat tiegħek. Għati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. U riħnina ma' kull minu mċarrab. Għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristu isma'na. Kristu il-qalb tagħna. Ismana li tolbuk mulej Alla tagħna u sawwa bil-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna qegħdin nresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu konsagrati. Ibqa' tihom dejjem u bil-kottra dak li qed tagħtihom issa bi Kristu Sidna. Amen. Sa mit-Testament il-qadim, il-ġest ta' tqejt tal-idejn fuq dawk magħżula minn Alla għal missjoni speċjali li għalija jibathom kien ġest importanti u sinifikattiv illi l-Knisja fit-tradizzjoni tagħha wirtet u jintuża prattikament f'kull sagrament. Forsi l-iktar li jidher ċar u ovvju huwa fis-sagrament tal-Ordni Sagri li sqoff fiskiet mingħajr bżonn ta' kliem qiegħed ideħ fuq il-magħżulin illi qed jiġu ordnati presbiteri. L-ewwel Samuel f'dan il-każ u issa Marlon Victor. Il-ġest ta' tqejt tal-idejn ifisser l-għażla ta' Alla illi jagħżel propju għalih il dawk li huwa jħobb u jibgħat. Nitolbu fiskiet għalihom. Dan il-ġest ikompli bit-tqejt tal-idejn ta' kull wieħed mis-saċerdoti konċelebranti il-lejla hawnhekk fil-Katedral tal-Assunta. U aħna bħala ġema nitolbu flimkien lill-Ispirtu Santu sabiex ikompli iżejjen bid-doni tiegħu lil dawn l-ordinandi. Għalhekk il-kor f'dan il-mument sejjer ikanta l-innu antiku sabiħ tant propju f'dan iż-żmien li qegħdin fih tan-novena tal-Ispirtu Santu, Veni Creator Spiritus, ejja Spiritu Santu u imla il-qlub tal-fidili tiegħek, imla l-lejla b'mod speċjali il-qlub ta' Samuel u Marlon sabiex ikunu qlub ta' rajja skont il-qalb ta' Ġesu Kristu. Creas
Spirtu qaddis li ħlaqtna, ejja lil moħħ dawlilna, imla bil-grazzja tiegħek il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna, għajn ħajja nar imħabba u qawwa ta' ruħ tagħna. Int tqassam seba' doni, int lit il-leminija tal-missier minnu imwiet fik blerf l-snamonija. Ixel id-daw l-sensi, kebbes il-qlub bl-imħabba u saħħaħ dan ġisimna mill-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm mill-għadu li lna fis-sliem ħenjin, mexxina jent biex nibqgħu mid-deni meħlusin. Għamil insiru nafu bik lill-missier u l-ibnu li fik Spirtu li tqaddes bla nieqfu dejjem nemnu. Glorja l-missier lill-liben li qam minn bejn l-imwiet, l-Spirtu faraġġ tagħna għal dejjem fis-smawiet. Amen. Id-diversi konċelebranti il-lejla għal din l-ordinazzjoni presbiterali uħut minnhom ukoll mill-Arċidjoċesi ta' Malta u minn diversi ordnijiet reliġjużi, anki saċerdot minn barra minn Xtutna illi ġej propju mill-Belt Eterna. Qegħdin iqegħdu idejhom fuq dawn iż-żewġ żgħażagħ illi qed jiġu ordnati presbiteri il-lejla. Huwa ġest tant sabiħ imma fl-istess ħin mimli sinifikat. Huwa ġest bibliku, teoloġiku, kif huma l-ġesti kollha illi bihom imonija il-liturġija tal-ordinazzjoni presbiterali. Wara t-tqejt tal-idejn tal-presbiteri kollha fuq żewġ żgħażagħ ordinandi, sejrin nisimgħu talba kemm xejn twila imma tassew sabiħa, it-talba konsagratorja jew it-talba tal-ordinazzjoni illi biftit attenzjoni nifhmu mill-ewwel illi tiġbor fiha it-teoloġija u l-istorja biblika tal-ordni sagri ta' dan is-sagrament qaddis illi Sidna Ġesu Kristu waqqaf fl-aħħar ċena tiegħu mal-Apostli. Kun mana mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Int qassam il-grazzi kollha. Bejk kollox jimxi l-quddiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fi ħdan u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, tqassam fornijiet diversi il-ministeri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadejm briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji li kottru għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu jqazzu l-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grat inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerriet l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bl-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerriet fuq il-Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm għad biżżejjed ta' qassisejn skont il-liġi għas-sakrifiċċju fis-santwarju li kienu xbija u del tal-ġejt li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis intbagħat fid-dinja lil ibnek lil Ġesu, l-Apostlu u l-Qassis il-kbir ta' reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqadsejn fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha.
U issa lilna wkoll dajfejn kif aħna, għatina n-nies li neħtieġu biex jenuna aħna u naqdu s-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġeddet fihom l-ispirtu tal-qdusija. Għamelu Alla li jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad, jożżuh u jżommuh għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajjithom idaħlu r-rażan fl-imġiba. Jalla jkunu ħaddiema tajbejn li jaħdmu jitfejt mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Evanġelju fix-xandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmejn u jasal satru fl-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasejl ta' twelid ġdid fil-Magħmudija, ikollu ikel tar-Roħ mill-altar tiegħek u l-midinbejn jiksbu mill-ġdejt il-ħbiberija miegħek u l-morda serħan u faraġ fil-mar tagħhom. Ħajissieħbu magħna biex jitolbuk tħenna l-poplu f'dak lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wara li smajna dik it-talba, issa sejrin insegwu il-moment li fih dawn iż-żewġ kandidati għall-ordinazzjoni sagra jiġu imlibsa bl-ilbies saċerdotali. Sissa fuq l-alba huma libsu l-istola ta' djakni forma diagonali. Min issa l-qudiem din l-istola jilbsuha imdawra ma' onqhom u nieżla għal fuq sidirhom. Fuqha imbagħad huma jilbsu il-pjaneta, simbolu wkoll tar-regalità ta' Sidna Ġesu Kristu li huma għandhom sehem fija bħala saċerdoti. Huma qed jiġu imlibsa minn saċerdoti qrib tagħhom jew li huma il-kappillan jew arċipret rispettiv tal-parroċċi tagħhom. Fil-każ ta' Dummarlon, il-kappillan ta' Kerċem Brahim Mejlak u l-kanonku Franki Bajjada. Waqt li fil-każ ta' Samuel l-arċipriet Joseph Kurmi u Monsinjur Feliċ Tabone. U wara dak il-moment, issa sejrin insegwu id-dilka biż-żejt tal-griżma, iż-żejt ikkonsagrat tal-griżma, id-dilka tal-idejn ta' kull wieħed minn dawn iż-żewġ saċerdoti ġodda. Jersaq l-ewwel Samuel. Il-mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu nisrani u toffri is-sakrifiċċju lill-Alla. Il-mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-pjaneta illi dawn iż-żewġ saċerdoti ġew imlibsa hija wkoll simbolu tal-madmat ħelu illi huma jerfgħu fuqhom il-madmat ta' Sidna Ġesu Kristu. Iż-żejt imħallat mal-balzmu illi letteralment
mhux ċappas imma ħasel l-idejn ta' dawn is-saċerdoti ġodda huwa ż-żejt fuq tal-Ispirtu Santu. Iż-żejt illi l-Ispirtu isawwab fuq il-magħżulin tiegħu. Issa l-isqof jaħsel idejh wara illi dilek biż-żejt l-idejn tas-saċerdoti l-ġodda huma wkoll jidħlu ġewwa sabiex jintmesħulhom idejhom qabel ngħaddu għar-rit li imiss rit ieħor importanti ferm illi fih issir lotja tal-ħobs u tal-inbit. Il-ħobs illi f'idejhom jinbidel waqt it-talba tal-konsagrazzjoni fil-qudiesa fil-ġisem tal-mulej, l-inbit illi jinbidel fid-demm imqaddes tiegħu. Huma mumenti tas-sew eżies mimlijin sinifikat illi qegħdin insegwu bħalissa u li nsegwu f'kull ordinazzjoni presbiterali. Għalhekk issa mill-ġdid iż-żewġ saċerdoti ġodda jersqu wieħed quddiem l-isqof sabiex issir lotja tal-ħobs u tal-inbit. L-isqof jinsab assistit mill-kanċillier tal-Djoċesi Monsignor Edi Zammit u l-Arċibit tal-Kattedrali Monsignor Noel tal-poplu Saliba. għaddejs li se ssejr lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu għaddejs li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. L-idejn tas-saċerdoti l-ġodda għadhom iċabsu biż-żejt u l-balzmu jilqgħu il-pissidi jew aħjar il-biqja bil-ħobs u l-kalċi bl-inbit. Is-saċerdot huwa dak li jiċċelebra l-Ewkaristija u jagħtina l-ġisem u d-demm tal-mulej. U issa qed insegwu t-tannieqa tal-paċi bejn il-missier u wliedu. L-isqof illi jgħannaq u jagħti l-paċi liż-żewġ presbiteri ġodda ta' Djoċesi ta' Għawdex illi issa jirċivu kol tannieqa mir-rettur tas-Seminarju Maġġuri illi segwihom matul dawn is-snin, Dun Joseph Bajada, il-Viċi Rettur Dun Gabriel Gawci, id-Direttur Spiritwali Dun Joseph Farrugia u hekk ikomplu wkoll il-Superjuri l-oħra tas-Seminarju Dun Noel De Bono, Prefett tal-Istudji, il-Kanċillier tal-Kurja u tad-Djoċesi Monsignor Edi Zammit, l-Arċipriet tal-Katedral Monsignor Noel Saliba u l-bqija tas-saċerdoti illi kif għamlu ftit tal-ħinilu xħin resqu biex iqedu idejhom fuq ras is-saċerdoti jew aħjar fuq ras l-ordinandi issa jerġgħu jersqu biex jagħtuhom huma wkoll it-tannieqa tal-paċi. Waqt illi il-kor Diċesan minn fuq il-gallerija tal-organi ikanta Ubi Caritas l-innu sabiħ tal-liturġija tal-Knisja meħud propju mill-Evanġelista Ġwanni illi janni l-imħabba ta' Alla hija l-imħabba wkoll ta' bejn l-aħwa fejn hemm l-imħabba u l-għaqda hemm jinsab Alla wkoll.
ta' dan l-innu imnebbaħ mill-Vanġelu u mill-Littri ta' San Ġwan imur lura aktar xas-seklu 4 u attest antik ħafna fil-liturġija tal-Knisja innu illi dejjem kien marbut partikolarment mal-liturġija ta' ħamis ix-xirka fil-għaxija, liturġija li tiċċelebra u tfakkar l-aħħar ikla tal-mulej mad-dixxipli tiegħu fejn jagħtihom ġismu u demmu fl-Ewkaristija, jagħtihom ukoll il-mandat biex jagħmlu dan bl-ifkira tiegħu u allura jitwaqqaf is-sagrament tal-Ordni Sagri. Fejn issib l-imħabba u l-għoża l-Alla ukoll issib. Miġburin il-koll fl-imħabba f'Ġesu Siedna, qlubna bih jimtlew bilena frott il-għaqda. Jekk tassew inħobbu l-Alla nibżgħu minnu u minn qalbna nħobbu l-aħwa ordni tiegħu. Bħalma l-koll flimkien inġbarna ġema waħda, hekk nkunu wkoll fil-fema rabta sħiħa. Minna nbedu kull ma jista' jġib il-firda, ħalli jgħammar dejjem fostna Kristu Siedna. Ibqa' seddaq l-għaqda tagħna Kristu Siedna, sa ma niġu ngawdu l-wiċċek ġewwa l-ġenna. Hemm inkun mitmum għal kollox liena tagħna, bik u fik inkunu falla ħaġa waħda. It-test bil-Malti huwa dak ta' Patri Albert Borg Agustinjan fuq il-melodija Gregorjana illi għadna kemm smajna titkanta. Kif is-saċerdoti anzjani oħrajn għadhom aktar żgħażagħ jersqu biex jagħtu t-tanniqa tal-paċi liż-żewġ presbiteri il-ġodda li għandha l-Knisja f'Għawdex il-lejla, Dun Samuel Aquilina u Dun Marlon Victor Bajjada. Minn hawn ftit tal-mumenti oħra jiġu wkoll ippreżentati lill-Knisja u ikkongratulati b'ċabċipa. It-tanniqa u l-bewsa tal-paċi tingħata wkoll lill-ġenituri minn uliedhom. Propju l-ewwel darba li qegħdin jersqu lejhom jagħtuhom din it-tislima bħala saċerdoti. Nistgħu naraw l-emozzjonijiet fuq l-uċċuħ tas-saċerdoti l-ġodda imma anki tal-familjari tagħhom illi tant rabbewhom b'imħabba u kabruhom u tellewhom fl-imħabba lejn Alla u lejn il-Knisja. L-isqof fil-fatt anki jieqaf mument biex jirringrazzjahom personalment tat trobbija li taw lill-uliedhom, trobbija eżemplari li minna żgur uliedhom ħadu aktar il-ħajra sabiex jersqu għal dan il-pass tal-lejla. U issa l-qudiesa lejla tkompli bil-liturġija tal-Ewkaristija, tinqabes ovvjament il-proċessjoni tal-offerti għax l-offerti tal-ħobs u l-inbit diġà saru f'dan il-każ tal-liturġija tal-lum mill-isqof fidejn is-saċerdoti l-ġodda, il-kor ikanta l-innu tal-offertorju Ilqa Mulejja. Oh
fil-mument solenni tal-offertorju u għaw jinċensa l-altar l-isqof jinċensa wkoll il-blandun, ix-xema paskwali li tirrappreżenta l-Kristu nnifsu, Kristu rxoxt, id-dawl tad-dinja. Imma ġest ieħor partikolarismu għall-liturġija tal-lejla huwa dan li għadna kemm segwejna issa fejn huwa jinċensa għall-ewwel darba lis-saċerdoti l-ġodda. Ekku, f'kull qudiesa solenni anki l-poplu ta' Alla jiġi inċensat, imma qablu jiġu inċensati il-ministri ordinati, is-saċerdoti. U l-ewwel darba Dun Samuel u Dun Marlon ġew inċensati bħala saċerdoti li issa għall-bqija ta' din il-liturġija ikomplu jikkonċelebraw flimkien mal-isqof u ma' saċerdoti l-oħra. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Imma alluru naqra x'dom mhux jew nkellem bala mid-nies. U Alla, intried li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artal imqazza u l-poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li se nofrulek, is-servizz tagħhom ikun dejjem joġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali li l-poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bitqejjed tal-idejn isaħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għejd li jħejju għal uridek. Imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom, iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek.
Missier ħanin mitċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel net tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija sliem ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun 14, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli, mal-isfijiet kollha li jħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja. U f'daw kollha li hawn madwarna. Int taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nitolbuk u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma u rresqu it-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek. Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha. Għal-merti u t-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Bi Kristu Sidna, Amen. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fis-sem il-qaddejja tiegħek li joġbok tressa għall-ordni tal-Presbiterat. Fil-ħnina tiegħek ħarishom, ħarsilhom id-don li tajthom u għamel li blajnuna tiegħek jaqdu sewwa u bil-frott l-uffiċċju li jintażilthom għalih. Bi Kristu Sidna. Amen. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek u ttaqa' qaddisha il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U għaw il-lejl qabel ma bata ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li jista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddis ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, reġa' ratti l-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddis ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema,
nofru l-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem, ilqaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sakrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sakrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċċju kontana nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Giovanni, Stifnu, Mattia, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għal-liturġija tal-lejla minn fost l-10 tal-bit Ewkaristiċi jew aktar illi l-Knisja għandha fil-missal Ruman tagħha, intażel il-kanoni Ruman, l-ewwel talba Ewkaristika li hija l-itwal u l-aktar antika. Skont studji tmur lura kważi lejn ir-4 seklu wara Kristu u ġiet iffanalizzata fis-7 seklu mill-Papa San Girgor il-Kbir. Waqt dan il-mument għażiż ta' tqarbin imqaddes ejjew nagħmlu t-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħiġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Fl-omelija tal-isqof illum smajna ħafna dwar l-intimità tal-imħabba bejn l-imgħallem u d-dixxieplu. Intimità li hija riflessa b'mod tant sabiħ fl-innu tal-poeta nazzjonali, l-innu lill-qalb ta' Ġesu, tina il-ħlewwa tal-ilsna tas-sema li bħalissa ikanta il-kor Dioċesan.
Smajna hemmhekk arranġament tal-aktar minn vuċi waħda tal-innu Ewkaristiku sabiħ ta' San Tomas ta' Aquino, miktub fis-seklu 13, Adoro te devote, jien nadurak bil-qima. Nitolbu. Għamel mulej li din il-vitma qaddisa li aħna frejnielek u bija tqarbilna tqaddes lilna s-saċerdoti u l-qaddejja tiegħek kollha biex inkunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jissoqilna naqduk kif jixraqlek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Baxxu raskom għal barka ta' Alla. Alla l-missier illi waqqaf u jmexxi l-Knisja iħariskom dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdu il-Ministeru ta' Presbiteri. Amen. Jagħmilkom għaddejja u xogħol fid-dinja tal-imħabba u tal-verità tiegħu u ministri fidili tar-rikonċiljazzjoni. Amen. U jagħmilkom tas-sewrajja li tagħtu lil fidili l-ħobs tal-ħajja u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda tal-ġisem ta' Kristu. Amen. U lilkom il-koll li tinsabu miġburejna u fl-imkien iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. F'dan iż-żmien tal-Eid it-tislima lil Omna Marija. Regina Celi, letare. Sultana tas-sema ifraħ, alleluja, għax dak li stħaqlek tkun ommu, għamin bil-imwiet kif kien qal, itlob il-Alla lina, alleluja. Nkomplu nfaħru lill-Omna Marija f'dan ix-xahar tagħha Marjan ta' Mejju b'innu ieħor tal-poeta nazzjonali flimkien mal-mużika ta' Giuseppe Caruana fil-ħlewwa ta' Mejju.
U l-melodija sabiħa tal-innu fil-ħlewa ta' Mejju titħallat ukoll mal-applaus kemm minn miġema preżenti fil-Knisja Katedrali u kemm mis-saċerdoti li issa daħlu fis-sagristija li żewġ saċerdoti novelli dun Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George fil-Belt Victoria u dun Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigorju l-Kbir f'Takerċen illi f'din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa illi għadkom kemm segwejtu u li wissa waslet fit-tmiema ġew ordnati presbiteri għall-Knisja f'Għawdex għall-Knisja Universali mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Fidem Marija Omna, titular ta' din il-Knisja Katedrali, nafdaw lil dawn iż-żewġ saċerdoti, hija li hija is-saċerdoti. U nixtieq illi nagħlaq din ix-xandira tal-lejla bit-talba sabiħa illi niżġet Santa Teresa tal-Bambin Ġesu għas-saċerdoti. O Ġesu, saċerdot ta' dejjem, żomm is-saċerdoti tiegħek fil-kenn ta' qalbek imqazza fejn ħadd ma jista' jmisshom. Żomm mingħajr teba' idejhom imbierka li jmissu kuljum ġismek imqaddes. Żomm safja xoftejhom li jixxarbu kuljum bid-demm tiegħek għażiż. Żomm qalbhom nadifa mit-tniġġis tas-sem tad-dinja u mimlija bil-kobor tas-sejħa tagħhom. Ħajkunu mixowlin b'imħabtek biex imħabtek tħarishom minn kull ħażen ta' ġibdiet qarrieqa. Bierek il-ħidma tagħhom biex tkun ta' fejda u ta' ġid u għamel l-erwieħ li għandhom f'idejhom biex imexxu fit-triq tas-sewwa ikunulhom ta' faraġġ hawn f'din l-art u ta' għena bla tmiem fil-ħajja ta' dejjem. Amen. U b'dik it-talba sabiħa illi namlu wkoll tagħna waqt illi nitolbu għal dawn is-saċerdoti ġodda illi issa qegħdin naraw ukoll jieħdu ritratt tal-okkażjoni mal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u mal-Superjuri tas-Seminarju. Aħna nersqu l-entmiem din ix-xandira tal-lejla, xandira mimlija emozzjonijiet, mimlija ġesti sbieħ u profondi. Xandira illi fija wassalnilkom fi djarkom eżis telespettaturi u semmija grazzi għal Earth and Castle Media dawn ix-xeni sbieħ bil-Knisja Katedrali fejn seħħet l-ordinazzjoni presbiterali ta' żewġ ħutna dun Samuel Aquilina u dun Victor Marlon Bajjada illi issa jan ukoll lil sħabhom is-seminaristi illi magħhom għexu dawn is-snin illi għaddew fil-komunità tas-Seminarju Maġġuri ta' Għawdex. Aħna s-semija nixtiequlkom tassew illi dal-ispirtu ta' ferħ li għexna flimkien f'dawn il-kważi satejn li għaddew ikompli fil-qalb tagħkom fis-sigħat u l-jiem li ġejjin. Nitolbu l-Ispirtu Santu illi nhar il-ħadd niċċelebraw l-inżul tiegħu fuq l-Apostli f'Pentekoste, l-inżul tiegħu fuq il-Knisja, twelid tal-Knisja, sabiex ikompli jkun ma' dawn ħutna saċerdoti il-ġodda. Infakrukom fil-fatt illi għada Sibt fit-8 ta' filgħaxija inxandrulkom il-velja dioċesana u solenni ta' Pentekoste 50 minn fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu. L-Ispirtu Santu ngħidulu bil-qalb u bil-ħerqa ejja Spiritu Santu inżel u kebbes il-qlub tal-fidili tiegħek. Ħajkunu mimlijin bin-nar ta' mħabtek. Jiena Francesco Piottart fissem it-tim kollu li waslilkom ix-xandira tal-lejla nirringrazzjakom u natikom il-kumplament tas-serata tajba.